Il-ħadd it-tajjeb. Illum l-1 ta' Settembru jum it-talb għal kura tal-ħolqien. Nilqakom għal din il-quddiesa mill-Kappella tal-Madonna ta' Rużarju ġewwa APAP Institute f'Santa Venera. Dan il-kunvent tas-Sorijiet Dominikani infetaħ bħala residenza għall-anzjani wara t-tieni Gwerra Dinjija. Illum tgħix fih komunità ta' 8 sorijiet. Il-Kongregazzjoni tas-Sorijiet Dominikani għandha lan li tieħu ħsieb l-anzjani u l-morda kif ukoll it-tfal. Fil-fatt madwar Malta u Għawdex insibu qatt ta' djar tal-anzjani u ta' tfal immexxija minn dawn is-sorijiet. Barra minn Malta s-Sorijiet Dominikani wettqu xogħol pastorali fl-Italja u l-Ingilterra, għandhom dar tal-anzjani fl-Awstralja u skejjel u djar ta' tfal fi Sri Lanka u l-Pakistan. Il-quddiesa tal-lum titmexxa mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi bis-sem tas-Sorijiet Dominikani u r-residenti ta' din id-dar. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Insellmilkom minn din il-kappella dedikata għal Madonna ta' Rużarju f'APAP Institute. Insellem lis-Sorijiet Dominikani illi jieħdu ħsieb dan il-post, din id-dar, kif ukoll ir-residenti kollha u dawk kollha li qegħdin isegwuna permezz tat-televiżjoni u social media. Nixtieq ukoll insellem mod partikolari wkoll lil-Soru Dominikana li qiegħda tieħu sehem illum f'din il-quddiesa li ftit ta' żmien ilu għalqet 100 sena u li se tkun ukoll waħda milli tella l-offerti f'din il-quddiesa. Nirringrazzjaw il-Alla u nitolbu mod speċjali għaliha u għas-sorijiet kollha għal dawk kollha li b'xi mod ieħor qed jgħinu biex din id-dar tkun tassew residenza sabiħa għall-anzjani li qegħdin hawnhekk. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Inti triq li twassalna int il-missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drobietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-għola ta' smawiet u paċi flat l-medmin ta' rida tajba. Nfaħruk, nberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Ibn waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf Alla bin il-missier. Inti tneħħi drobiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi drobiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Inti jed fuq il-lemmin tal-missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen.
nitolbu. O Alla tal-eżerċiti, kull ma l-aħjar ġej kollu minnek. Inti tajtna l-fidwa u għamiltna wlied adottivi tiegħek, ħares bit-tieba li l-wlied eżistijek biex dawn kollha li jemmnu fi Kristu jkunu ħilsa tas-sew u jiksbu l-wirth ta' dejjem. Bibnik Ġesu Kristu sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Ġagbu Apostlu. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu u qal: U issa Iżrael għatu widen għall-liġijiet u l-ordnijiet li qiegħed nallimkom tagħmlu, ħalli tgħixu u tidħlu tieħdu l-art li se jagħtikom il-mulej Alla ta' missirijietkom. La żżidu xejn ma' dak li qiegħed nordnalkom u lanqas tnaqsu minnu. Qisu li tħarsu l-liġijiet tal-mulej Alla tagħkom bħalma qiegħed nallimhomkom jien. Ħarsuhom u għamluhom għax hekk tidhru qorrif u għaqlin f'għajnejn il-ġnus li kif jisimgħu b'dan il-liġijiet kollha jgħidu m'hemmx poplu ieħor għaref u għaqli għajr dan il-ġens kbir. Għax li ma ġens u hekk kbir li għandu l-Allat hekk qrib tiegħu daqskemm qrib tagħna il-mulej Alla tagħna kull xħin insejħulu. Jew li ma ġens u hekk kbir li għandu l-liġijiet u ordnijiet hekk sewwa daqs dak kollu li fiha din il-liġi li qiegħed nofrilkom illum jien. Il-kelma tal-mulej. Doħaj lill-Alla. Mulej, min jammar fid-dar tiegħek? Mulej, min jammar fid-dar tiegħek? Min jgħix bl-ħtija u jagħmel it-tajjeb, min jgħid issewwa f'qalbu, min ma jqasax bil-sienu flimkien. Mulej, min jammar fid-dar tiegħek. Min ma jagħmilx deni lil ġaru u ma jajjax lill-ajru. Min ma jistmax lill-bniedem ħażin imma jweġġaħ lil dawk li jibżgħu mill-mulej flimkien. Mulej, min jammar fid-dar tiegħek. Min jislef u ma jitlobx imax u ma jixxaħħamx kontra minnu bl-ħtija. Min jagħmel dan qatt ma jitħarrek. Flimkien. Mulej, min jammar fid-dar tiegħek. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu u qal: U issa Iżrael għati widen għall-liġijiet u l-ordnijiet li qed nagħtikom llum, ħalli tgħixu u tidħlu tieħdu l-art li se jagħtikom il-mulej Alla ta' missirijietkom. La żżidu xejn ma' dak li qiegħed nordnalkom u lanqas naqsu minnu. Qisu li tħarsu l-liġijiet tal-mulej Alla tagħkom bħalma qiegħed nagħtihomkom jien. Ħarsuhom u għamluhom għax hekk tidhru qorrif u għaqlin f'għajnejn il-ġnus li kif jisimgħu b'dawn il-liġijiet kollha jgħidu m'hemmx poplu ieħor għaref u għaqli għajr dan il-ġens kbir. Għax li ma ġens u hekk kbir li għandu l-Allat hekk qrib tiegħu daqskemm hu qrib tagħna għall-mulej Alla tagħna kull xħin insejħulu. Jew li ma ġens u hekk kbir li għandu liġijiet u ordnijiet hekk sewwa daqs dak kollu li fiha li din il-liġi li qiegħda nofrilkom illum jien. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr lill-Alla.
il-Missier wildilna bil-kelma tal-verità biex inkunu l-ewwel frott tal-ħlejjaq tiegħu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Dak iż-żmien il-Fariżej u xi wħud mill-kittieba li ġew minn Ġerusalemm inġabru ħdejn Ġesu u raw li xi wħud mid-dixxipli tiegħu kienu qegħdin jieklu b'idejhom mhux indaf, jiġifieri mhux maħsulin. Għax il-Fariżej u l-Lud kollha biex iħarsu tradizzjoni ta' missierjietom ma jmissu xikel qabel ma jkunu ħasslu jdejhom sewwa. Hekk ukoll wara li jerġgħu lura mis-suq ma jiklux jekk ma jinħasslux. U għandhom bosta drawwiet oħra li baqgħu marbutin magħhom minn żmien għal ieħor bħal huma l-ħasil tat-tazzi u tal-buqari u tal-ktieli tal-bronż. Mela il-Fariżej u l-kittieba staqsewh: dan l-għala id-dixxipli tiegħek ma jġibux ruhom skont it-tradizzjoni ta' missierjietom imma jieklu b'idejhom mhumiex indaf. Iżda hu weġibhom: sewwa ħabbar Iżajja fuqhom jan nistgħu ġbieħor bħal mhu miktub: dan il-poplu biex xuftejn biss jagħtini ġieħ imma qalbhom hija l-bogħod minni. Firħa il-qima li jagħtuni jgħallmu dottrina li mhijiex għal preċetti tal-bnedmin. Hekk intom twarbu il-kmandamenti ta' Alla biex tħaddnu it-tradizzjoni tal-bnedmin. Reġa' sejjaħ in-nies leħ u għalilhom: isimgħuni intom il-kollu fhmuni, ma hemm xejn minn barra li meta jidħol fil-bniedem itebbaw, imma dak li joħroġ minn ġol bniedem dak hu li jtebba lill-bniedem. Għax hu minn ġewwa mill-qalb tal-bniedem li joħorġu ħsibijiet il-ħżiena, żina, serq, qtil, adulterju, reba, ħażen, erq, libertinaġġ, ejra, malafama, supervja u bluwa. Dal-ħażen kollu minn ġewwa joħroġ u jtebba lill-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Kienu qegħdin jieklu b'idejhom mhux indaf. Dan huwa l-ilment li għamlu il-Fariżej u xi wħud mill-kittieba lil Ġesu fuq id-dixxipli tiegħu. Għadu jinnotawhom u ndunaw li dawn kienu qed jieklu b'idejhom mhux indaf, jiġifieri mhumiex maħsulin. Issa meta aħna inħarsu lura lejn dawn is-snin li għaddew, żgur illi tolqotna kemm huwa importanti illi naħsru jdejna qabel l-ikel u f'mumenti oħra biex inħarsu s-saħħa tagħna u biex ma nxerdux il-mikrobi. Fil-fatt, l-esperjenza qarsa tal-pandemija tal-COVID urietna iktar u iktar kemm din hija xi ħaġa essenzjali. U allura forsi ngħidu aħna: imma jekk dawn qed jilmentaw fuq hekk, għaliex Ġesu ħadha daqshekk bi kbira u jagħmel mbagħad hekk jgħidha l-kliem kollu għax qalulu lid-dixxipli kienu qegħdin jieklu b'idejhom mhux maħsulin. Ir-risposta nsibuha proprju fl-ilment li għamlu dawn il-Fariżej u l-kittieba. Għaliex dawna jgħidulu: dan għala d-dixxipli tiegħek ma jġibux ruħhom skont it-tradizzjoni ta' missierjietom. U jsemmulu il-ħasil tal-idej, ma jsemmu wkoll hawnhekk fl-Evanġelu jsemmi diversi tradizzjonijiet oħra li kellhom bħal ħasil
tal-ktili tal-bronz, il-ħasil ta' tazzi tal-buqari, ħafna affarijiet oħra bħal dawn. U Ġesu jagħmel din ir-reazzjoni qawwija mhux għaliex huwa kontra dawn it-tradizzjonijiet, anzi aħna nafu li Ġesu hu stess kien isegwi ċerti drawiet u tradizzjonijiet. U nafu li kull fejn il-bniedem jgħix f'soċjetà hemm bżonn il-liġijiet, l-ordnijiet u anki it-tradizzjonijiet. Għaliex Ġesu iwieġeb dal-mod hawnhekk fl-Evanġelju? F'sentenza waħda jgħid Ġesu għaliex. Meta lilhom jgħidilhom intom twarbu il-kmandamenti ta' Alla biex tħaddnu it-tradizzjonijiet tal-bnedmin. Fuq dan Ġesu kellu oġġezzjoni, mhux illi dawn kellhom diversi tradizzjonijiet, imma għaliex mill-esperjenza tiegħu kien qed jara kif dawn in-nies ipoġġu fil-ġenb il-kmandamenti ta' Alla, ma jagħtux każhom, imma mbagħad jiffittaw fuq diversi tradizzjonijiet. U nafu li kien hemm diversi episodji fl-Evanġelju fejn Ġesu iwassal l-istess messaġġ. Kif inti twarrab fil-ġenb dak li Alla irid u imbagħad tiffissa fuq ċerti tradizzjonijiet ishom dawn l-iktar importanti. Ġesu qed jgħidilhom intom qegħdin tiżvujtaw ir-reliġjon minn dak li hu essenzjali u tagħmluha biss ġabra ta' riti, tradizzjonijiet, drawiet. U għalhekk li qed jgħid Ġesu huwa l-ewwel ħarsu il-kmandamenti ta' Alla. Kif smajna wkoll fl-ewwel qari, anzi smajna darbtejn ukoll biex żgur jidħol f'moħħna f'qalbna, kemm hemm bżonn li aħna nkunu orrif u għaqlin għax inħarsu il-kmandamenti ta' Alla. Sa li jgħid lilhom jgħidu lilna llum li l-ewwel inqedu il-kelma ta' Alla, dak li jrid Alla, il-kmandamenti tiegħu qabel kull ħaġa oħra. U nafu kemm dal-kliem tiegħu jiswa għal-ħajja tagħna u kemm hu rilevanti għal-ħajja tagħna ta' kuljum. Ħanġib ftit eżempji. Hu pereżempju il-festi reliġjużi tagħna. Speċjalment matul is-sajf ikollna ħafna f'Malta, kemm huma okkażjonijiet sbieħ. Okkażjoni ta' għaqda, ta' mħabba, ta' anki komunità li tkun iktar flimkien, ċelebrazzjonijiet bil-ferħ, tieħu gost. U kemm hawn nies li verament anki jiddedikaw ruħhom, anki b'mod volontarju tapprezza il-ħidma tagħhom. Dawn huma okkażjonijiet sbieħ. Aħna għandna l-marċi pereżempju, kemm hawn marċi sbieħ fil-festi. U kemm joħolqu atmosfera verament ta' ferħ. Issa jekk ikun hemm min jieħu il-marċi li nkitbu għal okkażjoni ta' ferħ u jużhom bħal okkażjoni biex jgħajjar, jinsulta, jitkellem ħażin, jitkellem mod oxxen. Ġili mhux bidem waħd ġili kollok folla nies hekk, folla nies qed jagħmlu hekk u insomma mbagħad ikollok min suppost iwaqqafhom qiegħed hekk ħdejhom bidejh marbuta. Ma dawn x'qed jagħmlu? Dawn qegħdin jieħdu tradizzjoni li hija sabiħa, jibdluha f'xi ħaġa li tmur kontra il-kmandamenti ta' Alla, li tmur kontra dak li rid Alla. Qegħdin iwaqqgħu għaż-żuffjett li l-istess qaddis u qaddisa li qed jiċċelebraw. F'okkażjoni li suppost tagħti qima lil dan il-qaddis u l-qaddisa. Dan huwa eżempju, nistgħu nsibu eżempji oħra anke fil-ħajja tagħna individwali. Pereżempju, jekk xi ħadd jixel xema lil Madonna, ħaġa sabiħa. Imma mbagħad kontinwament jidej jitkellem ħażin, każbar isimha.
jew inkella xi ħadd illi bil-kuruna ta' Rożarju imma mbagħad iqarraq b'ħaddieħor. Jien qed ngħid mhux għax bniedem jiżbalja u jitlob maħfra, aħna lek għandna s-sagrament tal-qrar fejn narfu li aħna mitinbin nitolbu lil Alla maħfra, imma min jagħmel dawn stil ta' ħajja. Jiġifieri il-faċċata biss hija sabiħa ma ġewwa il-qalb hemm il-ħażen. U għalhekk Ġesu jgħidilna ħarsu lejn il-qalb għax bħalma qal drabi oħra Ġesu mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fom u mill-abbundanza tal-qalb ukoll kif jgħidaw joħorġu s-sibijiet il-ħżiena, serqti, l-adulterju, reba, ħażen, libertinaġġ, ejra, malafama, supervja, bluwa, mill-qalb dan joħroġ. Ma jistax aħna imbagħad nippreżentaw biss faċċata sabiħa. Hu pereżempju anki qed ngħid issa fil-ħidma tagħna fis-soċjetà. Jekk xi ħadd jaħdem għal tradizzjonijiet tajbin, imma mbagħad jgħaddi ħajja ta' ta' korruzzjoni, ta' frodi, u jisu xejn mhu xejn. Kemm meta din tkun magħrufa, kemm meta jafa bis-Alla, jisu xejn mhu xejn. Kif jista' jkun tippreżenta faċċata sabiħa imma ġewwa hemm dan li jmur kontra l-kmandamenti ta' Alla. L-istess jekk xi ħadd jgħid l-isma' inħobb it-tradizzjonijiet sbieħ tagħna, anki reliġjużi, imma mbagħad ma jħoddi xejn bi kbira dan li jiġġustifika l-qtil ta' ħajja umana li għadha kif bdiet fil-ġuf. Jgħidlek dawka ftit ċelloli hemmhekk. Ma hemm ukoll qed tmur kontra l-kmandamenti ta' Alla. U għalhekk Ġesu jiġbdilna l-attenzjoni kemm importanti li aħna naraw dak li hu essenzjali, dak li hu il-kelma tiegħu, il-kmandamenti li jixtieq minna li nsegwuhom. U dawn ikunu l-ewwel. Imbagħad it-tradizzjonijiet l-oħra jiġu frott ta' ħajja li ngħixu tassew maquda miegħu. Din hija l-ħajja ta' erf u għaqal li għaliha tħeġġiġna l-kelma tal-Alla llum u nixtieq li nagħmel din it-talba għalina l-koll. Biex aħna kif qal Ġesu ma nwarbux il-kmandamenti ta' Alla biex imbagħad inħarsu d-drawwiet u t-tradizzjonijiet tagħna, imma l-ewwel dak li jrid Alla, l-ewwel il-kmandamenti tiegħu, imbagħad l-affarijiet l-oħra jkunu espressjoni ta' dak li ngħixu fil-fidi tagħna. Nitolbu l-Mulej llum jagħtina dan l-erf, jagħtina dan l-għaqal biex aħna il-kelma tiegħu tassew tkun dik illi tispirana, li tmexxina u li tmexxina fit-triq tajba f'ħajjitna. Flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu ben waħdini ta' Alla, imnissen minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn daw, l-Alla veru minn Alla veru. Imnissen mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Nisem is-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħalġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina batatat Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kodba mqazza u tella semma u qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mlejli għat il-ħajja li ġej minn Missier u mill-Liben, li meqjum weġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nisqarmu mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-amwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen.
Inesqu issa talbit tagħna lill-Alla li dejjem jagħtina dak li huwa ta' ġid għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem insegwu il-kmandamenti tiegħek biex il-kelma tiegħek tkun dik li tmexxina f'ħajjitna nitolbu. Ħalli qatt mulej li fostna jkun hemm drawiet u tradizzjonijiet li jġibu fix-xejn dak li inti trid nitolbu. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbu għal dawk li jagħtuhom ukoll is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Nitolbu għall-anzjani kollha qegħdin hawnhekk f'Apap Institute, residenza tal-anzjani, għall-anzjani kollha biex il-mulej jagħtihom l-għajnuna fil-ħajja tagħhom u anke speċjalment fil-mumenti diffiċli ta' tbatija tal-ħajja tagħhom nitolbu. Nitolbu biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Bil-offerta qaddisa mulej jagħtina dejjem il-barka u s-salvazzjoni u għamel li bil-qawwa tagħha niksbu l-frott tas-sagrament li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna u ħenna lina fil-miżerji tagħna u oġbu jitwieled minn verġni, miet fuq is-salib biex jaħlisna mill-mewt ta' dejjem u rxoxta għal-ħajja biex jagħtina l-ħajja bla tmiem. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli mat-troni mad-dominazzjonijiet maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet. Birek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu.
li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem id-dem li xxeret għalikom u għal-nedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-awmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fi glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Antom miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilna wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, wara daħanix fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieба ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatiha s-sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf.
Nitolbu. Issa li tqawwejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema nitolbuk biex bil-ikla ta' mħabba twettaq il-qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek f'ħudna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu.
ix-xahar tal-ħolqien ninaqdu fit-talb mal-Papa Franġisku sabiex kull persuna tisma' u ġarrab il-karba tad-dinja u ta' dawk affettwati mid-diżastri naturali u l-kriżi tal-bidla fil-klima. Nitolbu ħalli nimpenjaw ruħna personalment biex nieħdu ħsieb l-ambjent ta' madwarna, il-ħolqien kollu u d-dinja li ngħixu fiha. Nawguralkom ilkoll il-ħadd it-tajjeb.